Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li talab lill Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard biex jiffinalizza r-riforma tal-inkjesti maġisterjali minnu fih. Dan sabiex ma jkun hemm l-ebda abbuż anke kif rajna fl-aħħar sigħat fell-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi irid li l-Ministru Clint Camilleri u lill-familtu jispiċċaw il-ħabs. Permezz ta' post fuq Facebook il-Prim Ministru saħaq li l-fazzjoni estrema tal-Partit Nazzjonalista tramite Jason Azzopardi trid tixħed om ta' żewġ titfal żgħar il-ħabs għax insertat mara ta' Ministru. Jaħlef fals li għamlet xogħol privat waqt il-ħin tax-xogħol ma' awtorità tal-Gvern ta' Giddib li hu ma jgħidx li meta għamlet dan ix-xogħol dan jew kien barra mis-sigħat tax-xogħol tagħha jew ħadet il-lif mill-lif statutorju tagħha u kienet awtorizzata mis-superjur tagħha żied jgħid il-Prim Ministru. Dr. Abela qal kif il-linja issa nqabżet kompletament u mhux ser jippermetti li l-ebda partit nazzjonalista u min jikkonfoffa miegħu li jabbużaw aktar mill-inkjesti maġisterjali u jgħaddu nies mill-kalvarju ta' proċeduri ġudizzjarji għal xejn. Għax immexxi mis-sewwa laqad b'sajtu lanqas qatt mhu se nibża mill-forzi ta' dlam u jekk dawn il-forzi jaħsbu li se jkissru Ministru lil familtu inġustament jafu li jridu jgħaddu minn fuq il-ewwel u minn dik il-battalja jafu diġà min ser jirbaħ u min se jitlef. Tem jgħid il-Prim Ministru Robert Abela.